Il-ġimma fil-odu tressa bċitazzjoni l-orti l-eks-Komissarju Ewropew John Dalli akkużati li prova jikseb ma 60 miljon euro allegazzjonijiet brabta mal-kans ta' mal t tal-iskandlu ta' snus, tal-li l-orti bċitazzjoni minnħabba l-allegazzjonijiet ta' t il li illi waslet ar-rezenjati għawm il-Komissjoni fil 2012 u kien investigat wara rapport tal-Uffici Ewropew ta' kontra l-Frodi l-Olaf il-li kien indika il-li l-ex komissarju Ewropew kien jaf ballegat ka ta' ċħim biex kun tista ta' direttiva dwar it-tabak snus. L-avokata Antwana Gius Bonniċi fisem l-avokat ġenerali għal l-orti il-li għet jitlob differiment fil-kastagjon dalli u għet jistennu direzzjoni mil-Komissjoni Ewropea Wa għale il-li l-Komissjoni Ewropea jaħtieċ li t-konkluti proċedura amministrativa għabel ma tkun tista t-determina l-kussjoni tal-immunita. Deċizjoni dwar dan li sabet oċezzjoni għawija mid diviza mistennija tinata aktar tard. Diviza da dali li kien rappresentat minn Stephen Tona Lowell u Stefano Filletti. Oċezzjoni għaw bil għawal danu għalu li dinija tini darba illi l-prosekuzzjoni il jitt prova twarra il kas Intant, il-maġistrati deċidiet li taġġorna seduta u għalet li sertati t dwar il-kwissjoni. Binata l-Pulizija, il-prosekuzzjoni jitt t mis-Supretendent James Greco l-ispettur Anthony Sherry. Tartart kif ħareċ il-barra mill-qorti, għafacċad bid domandi tal-ġurnalisti rigward kumpanija segreta msemmija fil-Pandora Papers ċondalli akkużom il huma korrotti u, u mixtrija fil-waqt l insista il-makkiser kiser kodiċi ta' etika.